Il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Owen Bonnici ma marx iżur lill-vittma tal-inċident ta' traffiku li hu kien involut fih fil-bidu ta' dan ix-xahar minflok bat lil martu għaliex hu kien għadu taħt xokk. Bonnici nnifsu ddikjara dan ma' dan l-istazzjon meta kien mistoqsi dwar dan il-każ. Il-vittmi l-isptar żarithom is-sinjura tiegħi, mara tiegħi, għal darba darbtejn fejn waslet il-xewqat tagħha biex dawn il-persuna involuta tirkupra malaj, jiena wkoll imbagħad għajt kuntatt mal-qraba tal-familja. Dwar dan l-inċident ta' traffiku l-Pulizija ma kienet ħarġet l-ebda stqarrija u kellhom jgħaddu 5 ijiem wara li dan l-istazzjon żvela l-inċident biex il-Ministeru tal-Ġustizzja joħroġ stqarrija ħalli jinforma lill-poplu Malti dwar l-inċident ta' traffiku li kien involut fih u li ħalla ġuvni l-isptar b'siq miksura. Fl-istqarrija l-Ministru Bonnici konferma kelma b'kelma d-dettalji kollha li ġew żvelati, jiġifieri li kien seħħ inċident nhar il-ħamis 3 ta' April fil-bypass ta' Santa Venera ftit il barra mill-Mina. Dak il-ħin waqt li kienet isuq il-karozza personali tiegħu il-Ministru tal-Ġustizzja tajjar żewġ żgħażagħ li wieħed minnhom spiċċa l-isptar Mater Dei fejn kellu jiġi operat b'mod urġenti għaliex sofra xi ksur f'saqajh. Iż-żgħażagħ kienu ma' ġenb karozza wieqfa. Il-fatt li dwar dan l-inċident ma ħarġet l-ebda stqarrija tal-Pulizija jistona għaliex il-każ involva feriti kkunsidrati bħala gravi. Għalhekk qabel żvela l-istorja dan l-istazzjon kien bagħat mistoqsijiet lill-Pulizija li min-naħa tagħha konfermat li kien seħħ il-każ iżda ma weġġbitx il-mistoqsijiet u rrifjutat li tagħti d-dettalji tal-każ. Anke l-Gvern bħall-Pulizija għażel li jaħbi dan l-inċident u ma nħarġet l-ebda stqarrija mill-ħamis 3 ta' April sa 2 ta' wara is-7 ta' April filgħaxija. Fl-istqarrija tal-Gvern intqal li l-Ministeru u s-sit tal-karozza qed jirriżolvu l-pendenzi ċivili b'mod bonarju. Iżda l-istqarrija stess qalet li hemm proċess li qed jiġi segwit mill-Pulizija kif jiġri f'każi bħal dawn fis-seduta ta' traffiku. Għalhekk mhux esklus li l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici kollu jidher quddiem il-qorti propju minħabba dan il-każ. Minkejja li ż-żewġ partijiet ftehmu fuq il-każ ċivili, il-Pulizija xorta trid tieħu passi kriminali la kien hemm feriti gravi. Saqsejna lill-Ministru dwar dan kollu. Fost l-oħrajn saqsejnieh ukoll jekk wieħed xi kumpens finanzjarju lill-vittma ta' dan l-inċident biex jalaq il-każ ċivilment. Din kienet it-tweġiba li ħadna. Mhux kwistjoni ta' kumpens, di kwistjoni illi ta' assikurazzjoni kemm jiena assikurat ovvjament u naturalment l-assikurazzjoni tagħmel dak li huwa f'obbligu tagħha li tagħmel.